Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' CMYK Advertising, B4 Group, Make It Up with Lien, Merlin Publishers, 141 Records, Ivedel, Centro Moda, Hairlab Hairdressing, Roberta Cortis Makeup Artist. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi dan l-Emcast. Nilqawkom għal episodju ieħor tal-programm Int min Int, produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fih dan l-Emcast. Kif wieħed jista' jinnota llum imdawrin bil-kodba propju għaliex illum qed niċċelebraw il-Jum Dinji tal-Ktieb. Dinja tassew ċelebrazzjoni ta' awturi, illustraturi, kodba u aktar importanti minn hekk hija ċelebrazzjoni tal-qari. Fil-fatt hija l-akbar ċelebrazzjoni innominata mill-UNESCO bħala ċelebrazzjoni dinjija tal-kodba u l-qari u mfakra f'aktar minn 100 pajjiż differenti madwar id-dinja. Illum biex niddiskutu din il-ġurnata biex nfakru din il-ċelebrazzjoni għandi miegħi diversi mistednin mill-ewwel nixtieq nilqa' lil Trevor Zara, lil Emanuel Mifsud, kittieba ċelebri ta' kodba u għal daqstant nagħtikom merħba, grazzi tal-li qegħdin magħna llum. Nixtieq nsaqsikom mistoqsija, mhux daqshekk dwar il-qari ma dwar il-kittieb. Tħossu li hawn bżonn li nrawmu aktar kittieba il-post tal-kittieb hawn Malta. Għatawna ċalih, Trevor. Jina nħoss li poplu mingħajr letteratura huwa poplu bla ruħ. Għandna divertiment, għandna negozju, imma kirdu nkomplu t-tixbeħa tagħna, dak huma l-ġisem tal-post. Imma l-pajjiż għandu bżonn ir-ruħ. U jien naħseb li l-letteratura tagħti r-ruħ lill-nazzjon, imma n-nazzjon issa jrid jagħti każa. In-nazzjon irid jinduna li barra ġisem għandu ruħ ukoll. Taħseb illi f'Malta il-letteratura tagħti lokal kontroversja, Emanuel, li hemm post għal kontroversja fil-letteratura. Il-kontroversja hija xi ħaġa meħtieġa fis-soċjetà. Inkella ma jkun hemm qatt eżami ta' x'inhu jiġri, analiżi ta' x'inhu jiġri. Issa jekk inħarsu lejn is-soċjetà tagħna ma naħsibx li qatt kien hemm kittieba li ħolqu kontroversja fuq livell nazzjonali le sfortunatament. Qed nitkellmu dwar il-kontroversja l-istudenti ħejjew filmat dwar il-kontroversja fil-letteratura ħa narawh flimkien u mbagħad inkomplu niddiskutu. Iż-żmien tal-kontroversja dejjem kien preżenti kemm fil-midja kif ukoll fil-kotba. Iżda li ġaħallu daqshekk impatt mill-udjenza u mill-poplu. Fil-fatt, kontroversja tista' tinqala billi knisja ma taqbilx ma dak li jkun hemm miktub, jew inkella ikun espost għal xi suġġetti bħas-sess, abbuż jew vjolenza. Wieħed mill-kotba kontroversjali huwa Leli ta' Ħażżajr, miktub minn José Ellul Mercer. Bħala ktieb jikkonsisti fuq mart mentali fejn dak iż-żmien is-soċjetà Maltija fl-1938 ma kienx daqshekk miftuħa rigward is-saħħa mentali minħabba l-impatt tal-influwenza tal-Knisja fuq il-poplu Malti. Illum li s-soċjetà Maltija avvanzat fil-mentalità tagħha u saret taċċetta ħafna sitwazzjonijiet, xorta nsibu intob u nsibu li jagħtawn ħafna nies b'mentalità antikwata eżatt bħalma ġara fl-2005 meta ġie ppubblikat il-ktieb Kimika, miktub minn Emanuel Mifsud. Dan qajjem kontroversja kbira. Din kienet l-ewwel pubblikazzjoni li ġiet imwaqfa ħabba etero u omosessuali u abbużi ta' pedofilija. Huwa kien ġie meqjus bħala ktieb ta' letteratura pornografika. Iżda dan ma kienx il-fatt. Għalhekk inqalet din il-kontroversja. Iżda kellu mistoqsija. Jista' jkun li l-fatt li l-ktieb ġie miktub bil-Malti ħoloq din il-kontroversja kollha? Iżda dawn mhumiex l-unika kotba kontroversjali f'Malta. Insemmu wkoll il-ktieb L-ewwel weraq tal-Bajtar, miktub minn Alfred Sant. Inkiteb fis-sena 1968. Dan il-ktieb ukoll ħoloq kontroversja minħabba li fih hemm xeni ta' masturbazzjoni u atti sesswali
u għal-mentalità Maltija fis-snin 60 ma kontx issib bħala f'romanzi oħra. L-ewwel weraq tal-Bajtar kien jinqara fuq ir-rediffusion. Iżda dan kien ġie mwaqqaf minħabba li ġie kkunsidrat laxk. Qegħdin naraw kif storja tista' tiġi meqjusa bħala kontroversjali bħalma huma dawn il-kotba. Imma din il-kontroversja tinqala għax dawn il-kotba huma miktuba bil-lingwa Maltija. U f'dak il-feature stajna naraw uħut mill-kodba li ħolqu kontroversja fosthom, stajna naraw il-ktib tiegħek Kimika, Manuel? Mhix memorja sabiħawis. Għalxiex? Ma kienx sabiħa għaliex fil-qosor ħafna dal-ktib kien ġi stampat, dal-ktib kien ġi annunzjat, u f'daqqa waħda il-pubblikatur ħass li m'għandux joħroġ dal-ktib. Ir-raġuni li tawni kienu li kien hemm storja partikolari fejn kienet diskussa l-pedofilija u ħassew li kienet storja grafika wis u allura ħassew li m'għandix toħroġ fil-pubbliku. Ma kienx esperjenza sabiħa, assolutament, għaliex qed nitkellmu fuq żmien meta konna għadna maħniex qed nitkellmu daqstant fuq iċ-ċensura, fuq il-libertà tal-espressjoni, eccetera, kemm dak kien dejjem suġġett illi għalina l-kittiba kien pet subject dejjem. Imma meta tara x-xogħol tiegħek daqqa waħda miżmum u miżmum għal raġunijiet li inti ma tistax tifhimhom, mhix esperjenza sabiħa. Li kont ħadd pjaċir ħafna li meta eventwalment il-ktib ġie ppubblikat, il-pubblikatur il-ġdid ħass li m'għandniex nagħmlu kapital biex speċi jimbijaw il-ktib u nagħmlu kapital minn dak li kien ġara, allura l-ktib mexa fuq il-merti tiegħu, mhux fuq il-merti ta' x'ġara u x'ma ġara. Jiġifieri l-kontroversja mhux għenet biex jinbih iktar il-ktib imma. Xi ftit għenet ma nistax. Ma provajtux ma minnix kapital minnha. Trevor, il-stejjer tiegħek aħna nafuk tikteb stejjer kemm għat-tfal u kemm għall-adulti. Għad kellek xi ktib illi ħoloq kontroversja aktar minn ieħor jew xi partikolari? Naħseb illi ktib li kienu ħoloq kontroversja kien fit-tmeninijiet. Meta ħriġt il-ktib it-Tmien Kontinent, anzi fid-79 kien, u mbagħad fit-80 ħriġt ktejjeb ċkejken, trid tkun karda ħamra fih il-biża' fejn kelli stejjer soċjo-politiċi illi fil-klima ta' dik il-ħabta kontroversja mhux ħażin. U insomma, u daru fil-gazzetti u nirċi fil-telefonati id-dar, naħarqulek id-dar u affarijiet bħal dawn ġifieri. Imma insomma, ġifieri kien wara li kien ħareġ il-ktib. U mbagħad kelli esperjenza tixbaħ il-ta' Emanuel, meta kelli fis-77 kont ħriġt ir-romanz 15-il numru fejn tkellimt jiena dwar is-sess, dwar persuni ta' orjentazzjoni gay, lesbjani, eċċetera, fejn l-istamperja ma rridux ikompluh. Il-ktib meta ndonawx fih qalu li konna wasalna fl-aħħar qari tal-provi, dik il-ħabta kon għamlu xogħol kollu aħna tittaqra l-provi kien l-ar fażi tal-ktib li tittoqgħod taqra x-xogħol tiegħek jiena klassifika l-nifsi bħala l-ar qarrej tal-provi li hawn għax jaqżu l-iżbali kienu konsret daqs kemm għandha xar frasi ma ħafna iktar minn hekk. U għamma l-rammaġġa wara tkun għamil dak ix-xogħol kollu tittarġa tibda mill-bidu. Sempliċement għax stamperija ħasset illi m'għandix tistampa dak. Trevor, milux inti ngħidejt ktib u fit-tnedija tiegħu għadt meta kont żgħir kelli dan l-ispirtu politiku rid tinbiddel id-dinja bil-kontroversja li kont nikteb illum ikkalmajt ftit u donnu l-kitba tiegħi m'għadniex infittex illi nqajjem dik ir-rewwix ta' politika. X'inhi raġuni? Allora għaliex qed toqgħod tgħidli kemm qed għandi, qed tgħidli kemm qed għandi hawnhekk, qed tfakkarni kemm għandi età. Forsi dan huwa t-timbru ta' min jikber u ta' min tibda ssir ftit ċiniku wkoll. ħaġa li ma toġobniex hemm qiegħda. U tkun diżillus ukoll ħafna. Meta inti tarak illi tkun ilek tħamba u tħamba u tara li inti blajjat tiegħek kollha laqat li ċkien ċaqa tal-baħar. Allora fl-aħħar mill-aħħar tajt mela allura nippreferi nirtira fid-dinja tiegħi. Forsi mhijiex l-aħjar sitwazzjoni din, imma ir-realtà ili. Emanuel, inti semmejt punt importanti, għaw ċertu artisti, mhux fil-letteratura biss, imma anke kittieba, illi propju jistrieħu fuq il-kontroversja, jistrieħu fuq dak li jixxokkja biex huma ibijaw il-kopji tal-kodba tagħhom u naħseb li jagħtuha priorità aktar mill-livell tal-kitba. Veru dan x'taħseb inti? Iva,
jeżistu dat tip ta' kittiba illi jużaw it-tattika tax-xokk biex iqajmu aktar interess. Ma rridx ninstemma li qed niskuża lil kittiba, ma tinsiex u issa nitkellem aktar fuq barra minn Malta x'hawnhekk qed nitkellem fuq pajjiż żej. Illi l-ktib huwa industrija. U li ħafna drabi, mhux ħafna drabi dejjem għandek pubblikatur, għandek kumpanija sħiħa illi trid bih. Fl-aħħar mill-aħħar l-an tal-pubblikatur Huwa l-kummerċ. huwa l-kummerċ sewwa. U jekk jaf pubblikatur u daw id-dija ta' pubblikazzjoni jkollhom imbagħad id-dipartiment tal-marketing u hemm isir ħafna deċiżjonijiet li huma meta letterari assolutament. U li jgħidu sma' jekk se nixxokkjaw lin-nies se nbijaw il-ktieb. Affett li jiġru daw U naħseb fid-dinja tal-lum għaliex mdorrin anka fuq mezzi oħra naraw ħafna affarijiet li jxokkjawna l-vjolenza, s-sess kif semma Trevor ukoll. Allura qisu mistenni mill-kittib li joħloq dak it-tip ta' mistenni minn ċerti kittiba, ma nistax ngħid li l-kittiba kollha jagħmlu hekk, ma naħsibx li hija ir-regola ta' ħafna kittiba, ma iva jeżistu kittiba, jeżistu pubblikaturi illi jfittxu li jkunu kontroversjali appuntu biex jiġbdu l-attenzjoni u jbijaw. Hemm dik ir-realtà wkoll ma nistgħux nixbduha. Dawn il-kontroversi, l-affarijiet differenti li jintom daħħaltu fil-kitbit tagħkom, kif affettwawkom tul iż-żminijiet? Jiġifieri saħħu l-kitba tagħkom bidluha ġelukom tirrealizzaw affarijiet differenti? Trevor, diġà weġib ta' ftit iktar kmin inti. Jien naħseb dawn tkun daħħalthom inti mhux għax inti xi darbat irrid inddaħħalhom, sempliċement għax inti bħala persuna qed tinbidel. Jiġifieri naħseb kull kittieb u meta tħares il-kitba tiegħek ta' pereżempju jien naf kont 20 sen ilu, manki ta' 5 snin ilu, tara differenzi kbar. U d-differenza x'saru fik, mhux fil-kitba, l-ewwel saru fik. Imbagħad ġew riflessi naturalment fid-xogħol. Imma il-kitba u kif intlaqat taffetwak, le? Taffetwa minn int? Iva u le. Għax ngħid għalija jiena ħafna drabi tieħu gost meta tara illi l-kitba tiegħek forsi intlaqat b'ċertu mod u li jekk tak sodisfazzjon. Imma qabel iktar minn kollox jien naħseb li l-kitba trid tkun qed sodisfazzjon lilek qabel kollox. Inti tkun qed tikteb għax ma tistax ma tiktibx. Għax inti għandek xi ħaġa fik li qed tgħidlek qed tħabbatlek wara l-bib biex tiftħilha. Issa mbagħad kif tintlaqgħu ma tintlaqax, jekk tintlaqa' tajjeb tieħu gost naturalment, jekk ma tintlaqax tibqa' kif inhi. Skużani, Trevor, imma jiena ma nemnikx totalment fuq għadin. Emmanuel, ma nafx għajdi, inti tikteb primarjament għax trid tikteb inti u nkella żomm. Jiena Trevor żgur ma nemnux fuq din għax tant naraħ iżomm l-udjenza f'qalbu u jimpurtaħ minn kif ħatħoda l-udjenza li ma nemnikx kompletament li tikteb għalik. Jimpurtak imma mhijiex priorità. Jifrinti minix lest li jiena illi nikteb xi ħaġa li jiena ma toġobnix. Li ma nħossix sempliċiment biex noġob l-udjenza tiegħi, nieħu gost nolqot iż-żewġ naħat. Imma primarjament l-ewwel trid toġob lili. Jien ngħid ma niktibx għat-tfal, nikteb għalija nnifsi. It-tfal mbagħad jekk iridu jaqrawek, ma jridux ma jimpurtax. Emmanuel, nimmaġina li inti iktar tikteb, speċjalment kif jiena nħoss ċertu sens ta' responsabilità. Ġifieri, pereżempju, waħed mill-iktar affarijiet li ktibt jien li kisbet popolarità din-birka poeżija Aqta Fjura u Ibni Kamra. Meta bdejt nindana li dil-poeżija l-istudenti kollha jikkwotawha, bdew jużaw anke fi protesti għall-ambjent, dejt inħoss responsabilità kbira, qed ngħid isma' jien qed nikteb affarijiet illi n-nies b'xi mod qegħdin jinternalizzawhom, qed jużawhom f'kuntesti li jiena ma ħlomthomx, u hemm tibda tinduna dejt isma' da x-xogħol ta' kittib huwa xogħol ta' responsabilità kbira, mhux sempliċement. Trevor semma l-gost, imma Trevor stess qal meta tkellem fuq it-tmien kontinent illi huwa xogħol illi meta jasal għand in-nies ma tafx se jagħmlu bih in-nies daw b'daqqa waħda tibda tħoss ċerta responsabilità u xejn. Trid issib bilanċ bejn dak li trid tgħid inti u imma mhux eżattament dik, il-fatt illi tinduna illi meta inti kittieb anka jekk qed tagħmel kitba ta' xogħol ta' gost u xejn aktar, din kitba għandha ċertu toqol, għandu ċertu pis aktar milli toqol. U int responsabbli għal dak il-pis ukoll. Għaliex il-kitba tibqa' wkoll.
ġala darba tuħroġ. Hemm dak il-punt Ma ukoll. nistawx dak nerġgħu il-punt nirtiraw ukoll. allura bħal-kelma. U biex tinħoloq il-kontroversja hemm bżonn li jiġi miktub ktieb u biex jiġi miktub ktieb hemm bżonn l-awtur naraw dan il-filmat flimkien. X'jiġi għall-bniedem jikteb ktieb? L-awturi jiġu ispirati ħafna mill-madwar tagħhom, minn ġrajiet korrenti jew esperjenzi partikolari. Ħanieħdu eżempju minn dawn l-awturi. Awtur li kellu ħafna suċċess f'dan il-qasam huwa J.R.R. Tolkien li kiteb Lord of the Rings. Tolkien ġi influenzat b'mod kruċjali mill-esperjenza tiegħu fejn ra id-batija u l-mowt ta' bosta soldati. F'Lulju tal-1916 huwa marad bid-deni u bekk kellu jittieħed fl-isptar militari. Min hemm beda jikteb The Lord of the Rings ġol sptar. Hekk kif għadda żmien, Tolkien kien laħaq bħala professur tal-lingwistika u letteratura. L-istorja ta' The Hobbit kienet bdiet meta kien qiegħed jikkoreġi l-karti tal-eżami. Minn banda l-oħra hemm awturi li għandhom pinna ħafifa. Jekk nieħdu l-istorja ta' Alice in Wonderland miktuba minn Lewis Carroll, hija l-ħrafa li ġiet kreata bis-saħħa ta' tfajla li jisimha Alice. Hekk kif fl-1862, Lewis Carroll kien dejn xmara fejn it-tifla Alice rat lil Charles mal-ħabib Robinson Duckworth. Hekk kif kulħadd kien jgħid fuq id-dajsa jistenna bil-ħirqa r-rikba, Alice qaltlu biex jirrakkonta l-istorja. Hemm ukoll kittieba li huma kompetittivi ħafna biex jilħqu l-lan tagħhom. Stephen King ma kienx dejjem jemmen li l-istejjer tiegħu ma kinux tajbin. Infatti meta kiteb Carrie, il-karti kien ramihom. Kieku ma kienx għall-mara tiegħu li sabet il-karti mormija, kieku ma nafux bistejjer kollha li ħareġ bihom. Ħafna kittieba għattaw snin jipperfezzjonaw il-prova tagħhom biex jħolqu storja unika għall-qarrija tagħhom. U f'dan il-programm speċjali dedikat lil jum dinji tal-ktieb nilqamija issa żewġ mistiednin oħra, għandna magħna lil Matthew Brinkat, lil Claire Zoppardi, grazzi ħafna tal-li lqajtu l-istedina tagħna. Jekk tippermettili Claire ħanibda bik, ħanisaqsik mistoqsija dwar il-kodba ta' tfal li x'inti għażilt illi tibda tippubblika kodba għat-tfal ċkejknin. Kif jirnexxilek però tadatta l-kitba tiegħek għal dan il-ġeneru, għal din l-udjenza? Forsi għax għadni tifla, korreżon, nħoss li għadni ma kbirx, jew marx li L-element għadu ma mietx ġifieri. Allura għadni noħlom bħat-tfal, rrit intir, bħal meta kont noħlom meta kont għadni żgħira u nħobbu dan il-ġeneru, nħobb nikteb sejr, ħafna mill-sejr ta' tfal huma sejr ta' fantazija, anka jekk għandhom elementi realistiċi fihom, xorta waħda sewa. Bħala kittiba, inti qed tgħid jiena nsib dak l-element ta' tfulija tiegħi u dan nerġa' niskoprih biex nikteb għalih, għal dik it-tifla ta' ġofija. Dik waħda u anka nħoss li meta kont żgħira jiena ma nafx inti korreżon għax naħseb hemm ftit differenza bejnietna ma kellix biżejjed kod biex naqra bil-lingwa tiegħi stess. Ngħidu hekk. U nixtieq anka bħala liema ġifieri li nagħti dik xi ħaġa bil-lingwa nattiva tagħna lit-tfal. Dak li jien ma ħassejtx li kelli, qed nipprova almenu nagħti daw il-kodba għall-gost, kodba ta' qari lit-tfal bil-lingwa tagħna. L-tfal li qed jikbru llum ovvjament li qed isibu l-kitba bil-Malti, kodba bil-Malti ħafna iktar b'mod faċli milli konna nsibu. Ħafna iktar attraenti wkoll ġifieri kemm mill-lat ta' illustrazzjonijiet, kemm mill-lat ta' kitba, ħafna iktar poetiċi naħseb ħafna. Inħoss li gbirna ftit għamilna pass il-qoddim. U hemm iktar għażla. Hemm iktar għażla. Matthew, dali qed tgħid Claire jinteressani anke fil-qasam tiegħek għaliex aħna tngħidu għandna llum għandna ħafna kodba bil-Malti, ma nimmaġina meta kont żgħir inti meta bdejt tikteb l-ewwel biċċiet tax-xogħol tiegħek ma tantx kellek fuq x'timxi, jiġifieri ftit kienu l-kitbiet bil-Malti li stajna nkunu esposti għalihom. Allura minn fejn propju bdiet din in-namra tal-kitba u kif deċidejt li tibda tikteb il-kod? Jien kelli naqra storja turbolenti. Minn dejjem kont introvert, allura kelli nuqqas kbira ta' espressjoni anke fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Meta kont il-ħabs il-kitba kienet l-unika soluzzjoni li nesprimi ruħi għax u bdejt insib ċertu xi ħaġa qed tifhimni. Issa xi ħaġa edem imma fl-istess ħin mhux edem.
fejn nista' nitkellem magħha. U minn hemmhekk bdejt nikteb il-ħsibijiet tiegħi u mbagħad komplet tiżviluppa meta kont programm hemmhekk missejt mal-istil tal-poeżija. Ġiet weħeda, ġiet naturali. Però qabel kont taqra jiġifieri qabel ma bdejt tikteb kont interessat fil-letteratura. L-iskola kienu jdejquni il-compositions jgħidu li kemm irid nikteb kliem u fuq xi irid nikteb u daw l-affarijiet. U l-kitba tiegħi hija fuq dik biex m'hemmx limitu fejn imur bil-kitba tiegħi, kemm fl-eżaġerazzjonijiet, kemm fir-realiżmu tagħha. Li naqqadhom it-tnejn flimkien. Di veru xi ħaġa interessanti tal min jistudja veru għaliex inti titqis li hemmhekk f'dak l-ambjent kont f'post fejn il-libertà tiegħek hija ristretta. U fl-istess ħin, fl-istess waqt, isfidajt din ir-realtà billi liberajt l-immaġinazzjoni kollha tiegħek u fil-verità dak il-ħabs kien mentalment inti kont liberu lilin minn dak l-ambjent. Kler ħaditni meta kont żgħir fej kont inkun fej kont inkun imtajjar. Kont inkun fi sħab, ġifieri. Meta ġejt wara teenage years biex nibda hemmhekk tibda tintegra ruħek fis-soċjetà għax is-soċjetà tibda tgħidlek sib postok, sib xogħol, sib kamp ta' studju, familja, whatever. Hemmhekk ma stajx nintegra b'xejn. U ħadta b'ribelljoni u dik ir-ribelljoni tiegħi ħadditni fid-droga. Fej fid-droga sibt b'xi mod jew ieħor ironiku sarkastiku post. Il-kitba però imliet u mbagħad dak il-post, dak il-vojt, jiġifieri il-fatt li inti esprimejt ruħek bil-kreattività għenitek biex inti teleb il-diffikultajiet li kellek? Kien hemm diversi diffikultajiet, imma bil-kitba l-fatt li bdejt nifhem iktar lili nnifsi bdiet tiftaħni naqra iktar. U hija mod sta fej għandek xi ħaġa tqila fuq l-istonku tiegħek u tlaqta hemm barra m'intix interessat minn ħajjaqra jew kif ħajjoħdu għan-nies qed hemmhekk għalik biss. Għal xi ħaġa interessanti ħafna anke jien bħala għalliema sewwax u għalliema tal-Malti. Sfortunatament l-għalliema il-kitba ma jħallux it-tfal jesprimu ruħom kif iridu huma, ma kif qal Matthew li ituhom titlu, irtuhom numru ta' kliem. Formola, eżatt. Ġifieri anke l-introduzzjoni, l-iżvilupp, il-konklużjoni, darba paragrafi law, paragrafu lem, u dik tirristrinġik u dik mhix il-kitba li kulħadd bil-forsi jrid jagħmel. U biex lajja kitba terapeutika, lajja kitba li ħadd illiberak u da fil-fatt eżatt li qed jgħid Matthew li mbagħad imma fil-kitba propja mingħajr restrizzjonijiet sab lilu nnifsu. Taħsbu li għataw suq għal-kodba għataw min irid jaqra x'taħsbu? Nittama. Ifhem li għadni nikteb naħseb. Ħanajdu hekk, Corazon, sfortunatament il-qari mhuwiex l-ikbar hobby tal-Maltin, ħanajdu hekk. Jiddispjaċik vera meta tisma' hekk u meta anke tara l-istatistika li sena wara l-oħra Malta fil-iħnet tal-pajjiżi li jaqraw l-inqas. Imma jiena nħoss li għataw tfal jaqraw, jiena ndur ħafna skejjel, ħafna tfal jixtru l-kodba, ħafna tfal jkunu qraw il-kodba jisselfuhom mill-libreriji. Meta nikbru ftit differenti. Iż-żgħażagħ forsi jibdew jaqraw inqas, jew jibdew jaqraw iktar magazines, jew għandhom iktar illum teleserja x'jaraw u allura jħidulhom il-ħin. Uktar faċli. Uktar faċli. Taħtib u trid tissapporti li taqra. Eżatt. U l-kbar, l-adulti jiddependi kif tkun trabbejt u jiddependi jekk tħallix il-ktieb jieħdok u jġorrok. F'dinja oħra jien ngħid għalija l-ebda ħaġa ma ġorni f'dinja oħra jekk mhux il-ktieb. Imma ma nafx jien trabbejt hekk u bqajt hekk. Donnu mhux kulħadd hekk. Grazzi Claire, grazzi ħafna Matthew, ħadna ħafna gost nisimgħu l-opinjonijiet tagħkom. Issa l-istudenti ħejjew ftit tarif dwar il-ktieb u nixtieq li nsegwu flimkien din il-kanzunetta mbagħad inkomplu. Kodba fuq l-iskafef minn min, da
Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin wis kodba fuq l-iskafef mimlin. Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin. Ħafna mislufa mixtrin imma mhux miftuħin. Il-ħin kontrina kollha gas dawn illum għaddejjin. Mill-ewwel ktieb ippubblikat fl-1450. Il-ktieb kienu jibqa' importanti matul is-snin. Insibu kodba tad-daħ u anka ta' riċetti, kodba ta' orruri jew biografiji perfetti. It-teknoloġija utli għall-informazzjoni, ċesta data faċli u anka organizzazzjoni. Kodba jgħinu kiżomm il-konverzazzjoni, kollok iktar arfin u anke emanċipazzjoni. Il-ktieb fundazzjoni twaslek għal soluzzjoni, taqra ktieb biex toħroġ mill-aljenazzjoni. Biblioteki grankeski madwar id-dinja mdawrin, kodba kull ġenerazzjoni utli tuża il-ħin. Mhux aħjar minn meta wiċċek imkaħħal mal-iskrin. Il-films ta' Hollywood mill-kodba meħħudin. Wis kodba fuq l-iskafef mimlin. Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin. Wis kodba fuq l-iskafef mimlin. Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin. Wis kodba fuq l-iskafef mimlin. Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin. Wis kodba fuq l-iskafef mimlin. Daqskemm inkitbu kodba li mhux biżejjed ħin. U b'dik il-kanzunetta wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Int kif ukoll fit-tmiem ta' din is-sensiela. Nixtieq nirringrazzja lil mistednin kollha li ħadu sehem f'dan il-programm. Nirringrazzjaw ukoll il-Merlin Library li tawna r-rigali għall-mistiedna, lil Make It Up with Leanne għall-irtok kif ukoll lil Go and Fun. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Jonathan Minherla Balxari, grazzi ħafna lil Roberta Cortis għall-irtok tiegħi u lil Ċentru Moda għall-libsa. Jiena Corazon nixtieq nirringrazzjakom tal-li kontu magħna f'dan il-programm u nixtieq inħeġġiġkom illi tkomplu tfittxu u taqraw il-kodba. Ciao ciao. Grazzi lil CMYK Advertising, għall-għajnuna fis-set, B4 Group, għall-amara fis-set, Make It Up with Leanne, għall-irtok tal-mistednin, Merlin Publishers, għall-rigali tal-mistednin, Ivedel, 141 Records, għad-diska dwar il-kodba, Ċentru Moda, Hairlab Hairdressing u Roberta Cortis Makeup Artist, għad-dera ta' Corazon.